Il-Gvern Laburista jgħid mod u jagħmel mod ieħor fil-li joħloq liġi biex fi kliemu stess ikun hemm aktar trasparenza u ġustizzja fl-amministrazzjoni tal-art pubblika u fil-li b'daqqa ta' pinna jitlob li jsir l-oppost ta' dak li jippropona fil-liġi tiegħu stess. Il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija maħruġa mid-deputati Marti Sportelli u Ryan Kallus qal li l-ordni tal-Gvern Laburista lil bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet sabiex numru sostanzjali tal-poteri eżekuttivi jiġu delegati lil kap eżekuttiv James Piscopo huwa U-turn għall-ar fl-amministrazzjoni tal-art tal-poplu għax issa se jkun hemm skrutinju anqas skrutinju li jaqaf fidejn il-kap eżekuttiv. Il-Partit Nazzjonista jfakkar li twaqqif tal-Awtorità tal-Artijiet kien riżultat tal-iskandri li seħħew fid-Dipartiment tal-Artijiet meta l-Prim Ministru ddeċida li jżomm dan id-Dikasteru taħt il-kontroll dirett tiegħu bil-konsegwenza li d-Dipartiment tal-Artijiet inħakem minn intħil politiku partiġjan. L-iskandli wieħed wara l-ieħor konsegwenza tal-intħil partiġjan wassal sabiex numru ta' ħaddiema fosthom avukati u professjonisti telqu mid-dipartiment u magħhom intilfet l-esperjenza li kienu kisbu. Il-ħatra ta' persuni partiġjani f'karigi importanti għaskapitu ta' oħrajn b'snin twal ta' esperjenza komplet terri l-Awtorità tal-Artijiet. Il-Partit Nazzjonalista tenna li suppost l-Awtorità tal-Artijiet twaqfet biex jinqata' dan l-abbuż u l-iskandli, madankollu qed joħroġ aktar biċ-ċar li l-Partit Laburista iwiet mod u fil-Gvern jagħmel mod ieħor.